Fil-letteratura u drama, il-ħajja reliġjuża spiss isservi ta' sfond tal-Praspar, bħal Father Ted fl-Ingilterra u Don Camillo fl-Italja, u Fra Modest, Fredu l-Fra u Don Benit f'pajjiżna. F'din ir-rokna se nħarsu lejn qassis ieħor ċelebri li ħareġ mill-letteratura lokali, il-famuż kappillan ta' Tuse Costa. Fil-letteratura ta' snin 30, Malta għamlet qabża kbira l-qudiem f'livell għoli ta' letteratura, biss imbagħad naħseb miċ-ċirkostanzi tal-gwerra u ta' wara l-gwerra ftit li xejn kien hemm żviluppi fil-letteratura u nemmen illi dawk is-snin Malta marret daqsxejn lura. Jekk kienet qiegħda tipprova tlaħħaq mal-letteratura Ingliża u Taljana jew Franċiża, u mbagħad f'daqqa waħda kellek nixfa kbira ta' 20 kważi 30 sena illi ma kellekx letteratura illi tista' tgħid illi kienet daqshekk ta' stoffa illi tkompli mal-letteratura ta' tletinijiet. Biss fis-sebgħinijiet iva u fl-lejl aħħar tas-sittinijiet naħseb illi Tuse Costa irnexxielu jerġa' jibni malajr, jerġa' jfakrek bil-mod satiriku mhux goff imma li kien juża Ġwan Mamo. Ġwan Mamo nafu li kien juża letteratura daqsxejn goffa u diretta. Kellu letteratura ċinika li ddaħkek Tuse Costa, illi żommok għaddej, il-kitba kienet mexxejja. U naħseb illi iva kienet relevanti ħafna għal dawk iż-żminijiet. Il-kuntest illi uża Tuse Costa kien il-politika ta' dak iż-żmien. Ġifieri kellek il-Partit Laburista illi kien fil-gvern, kellek il-Partit Nazzjonalista li għaddej minn trasformazzjoni li jibdlu l-mexxej tagħhom, kellek il-Knisja li kienet għada super potenza, kellek it-tilwim realistiku li kien hemm bejn Mintoff u Gonzi fis-sittinijiet. U Tuse Costa speċi qabad dawn l-affarijiet kollha u żewwiġhom fi ktieb umoristiku. Inti tħoss illi hemm pika bejn il-kappillan misterjus li ma nafu qatt ma nkunu nafu x'ismu dal-kappillan u Gustaf il-Gugu. Hemm pika. Sa meta inti tibda tidħol fl-istorja ssib illi Gustaf il-Gugu huwa l-President tal-Partit Liberali, mela qiegħed jirreferi għall-Partit Laburista. Il-kappillan jiġbed lejn in-naħa tal-Partit Nazzjonali, qed jirreferi għall-Partit Nazzjonalista. U għandek daw l-esponamenti illi fil-ħajja reali hija tħosshom dak iż-żmien tkun tħoss illi il-Knisja u l-Partit Laburista ftit li xejn kienu jimxu id fit. Kellek il-famużi 6 punti ta' Don Mintoff illi rid juża Don Mintoff biex jinfatam kemm jista' jkun mill-Knisja. Rid jagħmel is-separazzjoni fuq minn daw il-punti kien is-separazzjoni ta' bejn Stat u Knisja. U f'daw tħosshom u tħoss il-kappillan il-poter li għandu l-kappillan, il-poter fir-raħal li għandu l-kappillan, in-nies iħarsu leħ bħala xi ħaġa. Għandek ukoll xi ħaġa li ġejja minn Don Camillo illi l-kappillan jitkellem mal-kurċifiss, kappillan jieħu l-pariri tal-kurċifiss. Ġifieri hu mibni tista' tgħid fuq l-istorja ta' Don Camillo. Imma l-element politiku Malti jinħass ħafna. Nemmen illi għandu jkun hemm iktar għarfien, għandu jkun hemm iktar studji dwar daw il-kodba ta' Tuse Costa. Milux wisq ħareġ żewġ kodba oħra tal-istess sensiela, ġifieri il-kappillan fil-ġimgħa mqazza jidilli u l-kappillan fil-miliet. Ġifieri nemmen illi għandu jkun hemm iktar studji dwar dan il-kittib l-ewwel nett dwar Tuse Costa u dwar daw il-novelli illi ħareġ fuq dal-imbierek, ħansemmi ktib minnhom dal-imbierek ta' kappillan, għax il-Praspar jiġru warah il-kappillan jew jivvintomu, biss fl-istess ħin huwa
persuna rispettata ħafna, persuna li awtorità, minna nnifisha hija awtorità, biss jagħmel il-kummedju wkoll, ġifieri jiżbalju wkoll u bekkat li José Costa huwa bilanċjat ħafna għax José Costa fejn ħaqqu tbeżbiża l-kappellan itijielu, fejn ħaqqu tbeżbiża Gustaf itijielu, fejn ħaqqu tbeżbiża tal-Partit Nazzjonalista itijielhom. Ġifieri dejjem żamm il-parzjalità. Nemmen illi jeħtieġ isir studju riċerka dwar José Costa u dal-kappellan. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.